5 snin wara li Daphne Caruana Galizia kienet irrapportat l-ewwel darba dwar sospetti ta' ħasil ta' flus fil-Bank Pilatus b'allegat involviment ta' membri għolja fl-amministrazzjoni ta' Joseph Muscat, issa numru ta' ex uffiċjali fil-Bank Pilatus mistennija jitresqu l-qorti. Skont rapporti fit-Times, dawn l-ex uffiċjali għandhom jiġu akkużati wara li nkixfu nuqqasijiet xokkanti ta' ħasil tal-flus li għalihom fl-aħħar sigħat il-Bank Pilatus ingħata multa records ta' 4.9 miljun euro mill-FIU. Is-sejbiet tal-FIU ikkonfermaw li l-Gvern Laburista kien għal għajnejh għal ħasil tal-flus u l-kriminalità finanzjarja. Fi kliem l-FIU stess falliment serju u sistematiku. Issa, jidher li l-awtoritajiet lestew mandati ta' arrest kontra dawk involuti fosthom Barrani li darba aġixxa bħala direttur fil-bank f'Taxbix. Il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem fakkar li l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Scicluna mhux denju tal-pożizzjoni tiegħu wara li ddefenda lil Bank Pilatus għal snin twal meta serva bħala Ministru tal-Finanzi. Scicluna kellu responsabilità finali għas-sistema bankarja iżda mhux biss naqas milli jaġixxi iżda ddefenda l-istituzzjoni sal-aħħar. Il-Bank Pilatus ingħalaq meta l-liċenzja tiegħu tneħħiet mill-Bank Ċentrali Ewropew f'Novembru tal-2018 wara l-arrest tal-fundatur tal-bank Ali Sadr fl-Istati Uniti. Dan tal-aħħar kien inħeles wara l-instab mhux ħati ta' akkużi ta' ħasil ta' flus minħabba nuqqasijiet mill-prosekuzzjoni. Dik l-istess sena, l-Awtorità Bankarja Ewropea kritikat in-nuqqas tal-FIU li timponi sanzjonijiet fuq il-bank li kien immexxi minn Ali Sadr. L-ex-Prim Ministru Joseph Muscat u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri kienu rapportati li attendew għat-tieġ ta' Ali Sadr li kien sar fl-Italja. Mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm ukoll sit il-kumpanija 17 Black Jorgen Fenech li huwa wkoll akkużat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.